Il-Kummissjoni Ewropea approvat il-ħolqien tal-Malta Development Bank. Dan wara li sabet li l-pjanijiet ta' pajjiżna għall-istabbiliment ta' dan il-Bank ta' Żvilupp huma konformi ma' regoli dwar l-għajnuna mill-Istat tal-Unjoni Ewropea. Il-bank se jwettaq attivitajiet mhux kummerċjali immirati li jiffaċilitaw l-aċċess għal finanzi għan negozji żgħar ta' daqs medju li jsibu diffikultajiet biex jiffinanzjaw lilhom infushom mis-suq u l-banek kummerċjali. Il-Bank ta' Żvilupp se jappoġġja wkoll proġetti infrastrutturali meta l-finanzjament fis-suq ma jkunx biżżejjed jew ma jkunx disponibbli. Din l-aħbar intlaqet b'sodisfazzjon mid-Deputat Prim Ministru Lewis Grech li stqar li l-bank huwa pass fundamentali biex pajjiżna jespandi l-istruttura finanzjarja tiegħu. Laqgħet jimla vojt fil-struttura finanzjarja u ekonomika tal-pajjiż fis-sens li proġetti li banek kummerċjali ma jkunux lest li jieħdlu għalihom ħabba xi riskju, allora dal-bank ikun lest li jagħmel tajjeb jagħti garanzija biex jidħol għar-riskju, jidħol għal-parti mir-riskju. Id-Deputat Prim Ministru fisser kif il-Bank Investiment Malti mhux se jfixkel il-kompetizzjoni fuq is-suq uniku għaliex il-bank se jkun qed jiffinanzja biss investiment privat li ma jkunx ipprovdut mis-suq. Tkun l-uniku struttura bankarja li l-lan prinċipali tagħha huwa l-investiment fil-pajjiż, mhux il-qlieħ. Dan huwa parti importanti għax mhux ħajkun kompetittiv mal-banek kummerċjali ma ħajkomplementa l-banek kummerċjali. U naħseb li ħajat iżvilupp enormi l-ekonomija ta' pajjiżna u ħajamel aċċess għal fondi ħafna iktar faċli. Id-Deputat Prim Ministru fisser kif f'Lulju li għadda l-Gvern Malti notifika lill-Kummissjoni bil-pjanijiet li tappoġġja l-ħolqien tal-Malta Development Bank b'injezzjoni ta' kapital ta' 200 miljun euro u garanziji u eżenzjonijiet mit-taxxa li waħedhom ilaħqu l-55 miljun euro. Konna dejjem inqas sentej b'negozjati, issa rajna wkoll barra negozjati mal-Kummissjoni kellna diskussjonijiet mal-stakeholders kollha li huma essenzjali fil-pajjiż. U jidrinna li issa fil-wara recess tal-sajf nkunu lesti li morru second reading fil-Parlament biex imbagħad noħolqu anki b'mod legali. Il-bank jista' jipparteċipa wkoll fl-istrumenti finanzjarji tal-Unjoni bħal COSME, il-Programm tal-Unjoni Ewropea għall-Intrapriżi żgħar u medji, Horizon 2020 u l-Fond Ewropew għall-Investiment Strateġiċi li appoġġja investimenti strateġiċi fuq oqsma ewlenin fl-Unjoni kollha.